Christian Joseph D'Amicoli ta' 30 sena li joqgħod bir-żebbuġa ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li ġimixli li ffastidja lil mara tiegħu matul il-ġimgħa li għaddiet. D'Amicoli u l-vittma ilhom miżżewġin għal dal-aħħar 4 snin u għandhom żewġ tfal minuri. Matul is-seduta mmexxija mill-Maġistrat Noel Bartolo, l-Ispettur Christian Kawki spjega kif il-ġimgħa 30 ta' Jannar D'Amicoli ġie arrestat wara sensiela ta' akkużi miġjuba kontrih mill-vittma. Fost l-akkużi, l-ispettur enfasizza kif nhar l-erba' li għadda D'Amicoli allegatament ikkaġuna ġrieħi lil martu meta mbuttaa minn sidra u kawża hekk ħabtet rasha mal-ħajt u weġġa' ħafif. Aktar minn hekk, it-tlieta proprju jum qabel li mbutta lil martu u allegatament għeddet li jgara ġebel fost affarijiet oħrajn lejn martu. Id-difiża mmexxija mill-avukati Leon Camilleri u Alexia Farrugia Zrinzo talbet għal-ħelsien mill-arrest bil-qorti li qegħdin it-talba fuq diversi kundizzjonijiet inkluż li jmur jiffirma l-assa tad-distrett darbtejn fil-ġimgħa u li ma jistax jikellem lil martu filwaqt li dejjem jkun preżenti għas-seduti tal-qorti.